Mixa bil-ġuħ, kitba u d-diżinji ta' Marika Borċ. Din l-edizzjoni bil-Malti ġiet ippubblikata minn Wise Owl Publication. Għodwa waħda Mixa qamet u marret fil-kċina ta' Paul, fejn ta' kull filgħodu kienet issib skutella ħalib u ftit ikel għaliha u għal Rufu. Ġara li dakinhar Paul kien tassew maġġel, ħareġ kmieni mid-dar u nesa jlest l-ikel liż-żewġ ħbieb tiegħu. Mixa kellha ħafna ġuħ, bdiet iddur mal-kċina kollha biex forsi issib xi ħaġa tal-ikel, iżda kien kollu għal xejn. Fl-aħħar Mixa ħarġet barra, Rufu ma kien jidher imkien u għalhekk Mixa telqet waħedha, marret ħdejn skola kbira. Kien hemm ħafna tfal jilagħbu fil-bitħa, xi tfal kienu qed jiklu l-ħobs. Mixa xammet it-ton ta' żejt, resqet qrib u bdiet tnewwaħ, "Ara xi ħlewwa ta' qattusa!" qalet tifla minnhom. F'daqqa waħda, tifel kbir mar jiġri bis-saħħa l fuq Mixa. "Aħrab lem!" qalilha, x'qata ħadet Mixa tilqet tiġri. Kif jagħmlu dawn it-tfal, l-ewwel qalbi u mbagħad ikeċċu klem. Mixa kienet qalba maqsuma. Min-naħa l-oħra tat-triq rat ħanut tal-laħam. "Dak żgur ikollu xi biċċa laħam tajba għaliha," qalet Mixa. Mixa kienet se taqsam it-triq. F'daqqa waħda instema' ħoss kbir Kienet karozza li waqfet ħdejn Mixa. Ix-xufier żamm il-brejk fil-ħin, kieku Mixa spiċċat taħt ir-rota tal-karozza. Miskina Mixa x'qata reġgħet ħadet, bil-biża' telqet tiġri għal ġoġnien li kien hemm fil-qrib. "X'waħda din?" qalet Mixa. "Kemm għandi ġuħ, issa x'se nagħmel?" Dak il-ħin għaddiet tifla żgħira, din kellha ħobża bil-perżut. It-tifla tat il-perżut lil Mixa, kemm ferħet Mixa, kemm daret ma si it-tifla. Dak il-ħin ġie Rufu, ġab salzetta kbira mill-ħanut tal-laħam. Sit il-ħanut kien jafu sew lil Rufu, kienu ħbieb kbar. Kemm kielet Mixa, żaqqa se tisplodi.